għaliex il-ħas riċċir l-lara għal-min ħanin u l-lajja fuq familtna bħal-mitin ta' klim fuq it-tnejn u bil-ħatfa għaliex għaliex il-lawi u l-ħsara donnom għal-ġwejti u għajtut brazzit lawnisna xwaħta din araw sa fejn wasalna minu bħala dil-bejta tilsla nar dan-raħal mimli-mrar tajt min jaddieħ mill-jisqilu il-velenu li nixxef id-dem nikses rib illi joqtlu bis-sem ajla ajla għajt li tfajla int li fnewlek li l-qalbek bis-tmerrija int li istek ta' bint bikburija int li l-ibni ħabbejt int li n-nisa li nsejt int li klimhom irmejt bla mistħija għajd li int x'qed tħoss x'qed iġġarrab għajd li int qabel tmur qabel twal